il-messaġġ ta' kuraġġ, ta' entużjażmu, ta' rida illi jgħinuna biex il-medja tagħna, l-ħaddiema tagħna jibqgħu waslu il-messaġġ li huwa l-messaġġ ta' sewwa tal-verità u li n-nies naħseb kull ġurnata li tgħaddi qed jifmu li huwa bżonn jus biex imbagħad anke meta niġu eqreb lej efforts elettorali nkunu kapaċi nippersuadu nikkonvinċu mingħajr arroganza. Idrin Delija waqt edizzjoni speċjali tal-programm Net Life l-okkażjoni ta' jum il-ħaddim irringrazzja lil dawk kollha li għamlu donazzjoni ta' ħombris il-Partit Nazzjonalista u l-midja tiegħu. 106,130 euro u naħseb dan huwa ringrazzjament lill-ħaddiema tagħna, lill-volontira tagħna, il dawk li jgħinuna anke ma jidrux quddiem it-television li qegħdin hawnhekk kollha magħna illum minkejja ċ-ċirkostanzi kollha li qegħdin fihom. Grazzi mill-ġdid. Dan l-ammont huwa grazzi kbira minn dawk kollha li huma l-eruq tal-partit tagħna huma Maltin li jridu li l-verità toħroġ u jafu li mingħajr l-għajnuna tal-ħaddiema tagħna, il-medja tagħna dan il-messaġġ ma jroġ. Grazzi, grazzi minn qalbi. B'rabta mat-tema tal-festa ta' jum il-ħaddim, Edrien Delija qal il-Partit Nazzjonalista għaddej b'ħidma kontinwa biex jiltaqa' mal-oqsma kollha tax-xogħol u qed jixtar mhux biss l-eżiġenzi ta' bħalissa imma qed jaħdem anke fuq strateġija kruċjali. It-tieni parti illi minn issa nibdew naħdmu flimkien biex infasslu dak li għandu jkun l-istrateġija jiena nixtieq li tkun konverġenza nazzjonali imma l-istrateġija għal post-COVID recovery strategy. Idrien Delija qal li dawn il-pjattaformi li nħolqu ma' noqsma differenti għandhom jibqgħu sabiex il-Partit Nazzjonalista jibqa' jżomm rabta mill-qrib mal-ħaddiema u ma' min iħaddem. U tkellem ukoll dwar is-16-il anniversarju mindu Partit Nazzjonalista wellet Malta Ewropea. Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li kellu l-kuraġġ l-ardir ngħid jien li jemmen li mhux biss nieħdu rajna f'idejna u nsiru nazzjon nitwildu bħala nazzjon fl-indipendenza, imma li nissieħbu fl-Unjoni Ewropea għax minkejja li aħna żgħar nemmnu fil-kapaċità tan-nies. Idrien Delija refera wkoll għal mod kif il-Gvern qed jerġa' jiġixxi b'arroganza bil-mod kif qed jipprova jitfa' fuq l-Oppożizzjoni il-piż ta' kuntratt oxxen tal-isptarijiet. Imma l-ipokrezija ta' Gvern illi b'arroganza jgħajjad fil-Parlament li mhux tiegħu huwa r-rappreżentattiva tal-poplu li hu l-Gvern ikkmandaw. Imma mbagħad jipprova jbellaħħa lin-nies illi kuntratt li firma l-uffiċċju jew bil-parir ta' Roberta Bella stess fl-uffiċċju tal-Prim Ministru għal 100 miljun minn flusna mit-taxxi tagħna minn ħalq uliedna biex jingħataw lill-barranin illi huma kompliċi f'konfoffa biex jisirquna b'xi mod jew oħra irid jgħid illi huwa t-tort tal-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li mhux se jieqaf jiġġieled għal dak li hu tal-Maltin. Jiena mhux determinat, jiena nwiegħed verament minn qalbi li ma neqafx. Minix biħsib ninnieqaf qabel ma nara l-Isir Ġustizzja. Idrien Delija qal ukoll li x-xewqa tiegħu hi li r-reputazzjoni ta' pajjiżna terġa' verament titnaddaf sabiex nerġgħu niksbu lura r-reputazzjoni sogħda li kellna. Fit-tmiem l-intervent tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista xell dwal blu fid-dar ċentrali u fil-każini b'ġest ta' ringrazzjament lill-frontliners kollha li qed jaħdmu f'dan iż-żmien diffiċli.